tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nifirħu flimkien illum fil-festa tal-qawmien ta' Ġesu mill-mewt, hija l-ikbar festa lina, hija l-festa li tfakkarna li l-ħajja tirbaħ fuq il-mewt, l-imħabba fuq il-mibeda. U għalhekk nirringrazzjaw il-Mulej ta' din ir-rebħa tiegħu u nitolbuh biex jgħinna biex f'ħajjitna tkun ukoll ir-rebħa tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bil-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemmijin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, illum bibnek il-waħdini il-mewt ġiet meluba u int ftaħtilna l-bib tal-ħajja ta' dejjem. Għatina li aħna niċċelebraw il-festa solenni tal-qawmien tal-Mulej mill-imwiet, niġġeddu bl-Ispirtu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija, wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija. Tafu kif Alla ikkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa, u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejja lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan, għax Alla kien miegħu. U aħna xhud ta' dak kollu li hu għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mewt billi dendluh mal-għowda tas-salib. Imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel li hu jidher mhux lil kulħadd, imma lix-xhieda li Alla għażel minn qabel, lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Lilna ordnalna biex inxandruh lill-poplu u niġdu li dan hu dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra ta' dnubiet bis-saħħa ta' ismu. Il-kelma tal-Mulej. Dan hu l-jum li għamel il-Mulej, ħanifirħu u nitennew fih Allelujja. Dan hu l-jum li għamel il-Mulej, ħanifirħu u nitennew fih Allelujja. Faħru lil-Mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajgħidu ulied Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Dan hu l-jum li għamel il-Mulej, ħanifirħu u nitennew fih Allelujja. Il-leminija tal-Mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-Mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. M'ammutx imma nibqa' ngħix
u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Dan u l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih Alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan u l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih Alleluja. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Kolossin. Ħuti, jekk intkom irxuxtajtu ma' Kristu, tfittxu il-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom hi moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Din hija l-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Sekwenza. Ħajollu l-insarab tifħirithom il-vittma tal-għajt għax feda l-ħaruf in-naċċ tiegħu mill-jasar tal-mowt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-Missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja nqerdet il-mowt u qamsit il-ħajja minn qabar isaltan rebbieħ. Ejdinna Marija ħabrinna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu li rxoxta fis-seb tal-qawmin. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa li żar, irxoxta mill-mowt Kristu Sidi li fih ittamajt. Marru l-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. Onemnu lillum Kristu rxoxta tas-sew mill-imwiet. Ikun mela s-Sultan ħenna lina u Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Il-ħaruf tal-għajt tagħna li hu Kristu u maqtul. Nagħmlu mela festa fil-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni kif jingħad għadu id-dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand Xmun Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu. U għaltilhom elow lill-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Dbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh Xmun Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maqtur li kien madwar rasu dan ma kienx mal-faxex imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal u wkoll ra
u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-iskrittura li tgħid li kellu iqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Dakinhar illi għalqu il-qabar bil-ġebla l-kbira li qiegħdu fiha il-ġisem mejjed ta' Ġesu u rridu wkoll illi qiegħdu l-ases isu kellu bżonn is-security il-qabar biex ikunu żguri li qatt aktar ma jisimgħu il-kelma ta' Ġesu jew b'xi mod jew ieħor ikollhom x'jaqsmu miegħu. Dakinhar ħasbu ħafna min-nies li dik kienet l-aħħar, dak kien it-tmiem tal-istorja ta' Ġesu Kristu. Kien għadda minn dik il-passjoni sħiħa mill-mewt, kienu ċerti li miet, kienu ċerti li difnuh u għalihom dik kienet l-aħħar, dak kien l-aħħar mument meta għalqu il-ġebla bil-qabar illi kellhom x'jaqsmu miegħu. Ġesu għalihom kien storja passata. U għalhekk meta Ġesu qam il-mewt, meta Ġesu rebaħ il-mewt u ħareġ għal ħajja ġdida, meta rxoxta kienet mhux biss bidla għal dawk id-dixxipli tiegħu li segwew fl-aħħar jew għal dawn in-nies imma bidla fl-istorja tal-umanità kollha. U dan hu li aħna niċċelebraw illum u niċċelebraw dejjem b'ferħ il għaliex Kristu qam tassew mill-mewt. Kristu rebaħ il-mewt u Kristu huwa il-garanzija għalina ta' din il-ħajja ġdida. U għalhekk meta Ġesu qam mill-mewt qaleb ta' taħt fuq dak li fil-fatt kienu jaħsbu ħafna min-nies. Il għaliex sal-mument li kien fil-qabar kien ifisser illi rebaħ dak kull min b'xi mod jew ieħor kellu sehem fil-passjoni tiegħu. Kien ifisser Ġesu mejjed fil-qabar bil-ġebla magħluqa tagħlaq il-qabar kien ifisser illi rebħet il-vjolenza, li rebħu l-insulti, rebħet il-mibeda, li rebħet il-illa tan-nies, l-insulti tan-nies, rebħet l-ingratitudni, rebħet tradiment, li dawn kollha kienu rebħu. Imma l-mument meta Kristu qam il-mewt kien ifisser illi mhux dawk kienu rebħu, li anzi dik kienet it-triq telliefa, imma kien ifisser li dak kollu li Ġesu għallem u għex dik hi t-triq rebbieħa. U għalhekk kontra ta' dak li ħasbu ħafna min-nies, meta Ġesu qam il-mewt u rebaħ il-mewt kien ifisser illi it-triq rebbieħa hija t-triq li għallimna u rina Ġesu. It-triq tal-imħabba, mhux tal-mibeda, tal-paċi u mhux tal-ġlied, tal-maħfra u mhux tal-vjolenza, tal-fedeltà u mhux tat-tradiment, tal-ħajja u mhux tal-mewt. U din hi għalina l-aħbar it-tajba. Meta aħna niċċelebraw il-qawmin ta' Kristu jfisser l-ewwel nett li aħna
għandna din il-ħajja ġdida li aħna hawnhekk mexjin id-destinazzjoni tagħna mhix hawn, imma hija fis-sema pajjiżna fejn aħna nissieħbu ma' Kristu li huwa ħaj, nissieħbu miegħu f'din il-ħajja ġdida. Dik tfisser għalina il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Dik hi l-aħbar it-tajba għalina il-koll li nimxu warajh. Imma tfisser ukoll li l-ħajja ġdida li ġabilna Ġesu, din il-ħajja rebbieħa mhux xi ħaġa biss tal-aħħar, imma minn hawn nibdew ngħixuha. Minn hawn nibdew ngħixu din il-ħajja ġdida li tagħna Ġesu. U għalhekk kull meta aħna inqumu mill-ħażen tagħna, mid-dnub tagħna, kull meta ma niġġustifikawx lil nfusna fid-dnub, imma nqumu għal ħajja ġdida qed ngħixu il-qawmien ta' Ġesu. Kull meta aħna b'xi mod jew ieħor ngħinu lil nies li huma fil-bżonn, kull meta aħna naħdmu biex nipproteġu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem tagħha. Inħarsu l-ħajja bħalma qed jagħmlu bħalissa tant nies impenjati ma' dawk li huma morda u tant nies oħra li qed jagħtu s-sem tagħhom għal ħarsien tal-ħajja. Kull meta nagħmlu hekk aħna qegħdin nieħdu sem fil-qawmien ta' Kristu. Kull meta aħna ngħinu l-bniedem iqum biex ma jeriqx fil-ħajja u lanqas fil-baħar. Kull meta aħna ngħinu l-bniedem biex il-ħajja tiegħu tkun rispettata u d-dinjità tiegħu tkun rispettata, hemmhekk qegħdin ngħixu l-qawmien ta' Kristu. Kull meta ngħinu l-bniedem biex ma jaqtax qalbu fil-ħajja, biex ma jiskoraġġix ruħu, biex ma jinħakimx mill-biża', qed ngħixu l-qawmien ta' Kristu. Għax Kristu ridna minn issa nibdew ngħixu din il-ħajja ġdida u nkunu aħna wkoll miegħu strumenti ta' din il-ħajja ġdida. U għalhekk nitolbuh din il-grazzja illum li aħna l-qawmien tiegħu ikun tassew għalina, jagħtina dik l-enerġija biex ngħixu hawnhekk din il-ħajja ġdida. Iddu niftakru wkoll però li jekk aħna nkomplu nirraġunaw bħalma raġunaw dawk li ħaddu sehem fil-passjoni ta' Ġesu u dawk li kienu kontrih fil-ħajja tiegħu. Jekk aħna, pereżempju, ma nirrispettawx il-ħajja, jew inkella il-ħajja ta' xi ħadd għax hu kulur differenti, għax razza differenti, nikkalpestawha, aħna jfisser li nemmnu li Kristu għadu fil-qabar, li Kristu mhux vera għam il-mewt. Għax kieku nemmnu li Kristu għam il-mewt ma nġibux ruħna b'dak il-mod. Kieku aħna il-ħajja ta' kull persuna nirrispettawha. U għalhekk tajjeb li aħna nsaqsu lil nfusna kemm aħna qegħdin ngħixu tassew din il-ħajja li ġabilna Ġesu u ngħixu dal-qawmien tiegħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U nitolbu l-mulej din il-grazzja llum, speċjalment ta' ċirkustanzi li qegħdin ngħixu diffiċli, nitolbu li aħna nkunu strumenti tal-imħabba tiegħu, tal-ħajja tiegħu, strumenti wkoll tal-ħarsien li hu jagħti. Nitolbu biex inwasslu dejjem din il-qawwa tal-imħabba tiegħu li teleb il-mibeda. L-istorja tal-Għid hija l-ikbar storja ta' mħabba għax marbuta mal-ħajja hemm dejjem l-imħabba. L-istorja tal-Għid l-istorja tal-imħabba sħiħa ta' Alla għalina. U nitolbuh biex aħna nkunu strumenti ta' din l-imħabba qatt ma nxerdu bi kliemna jew bl-azzjonijiet tagħna l-mibeda. Qatt ma nfittxu li ninsultaw lin-nies jew li weġġawhom, imma nkunu strumenti ta' din l-imħabba biex ngħixu tassew dan il-messaġġ sabiħ tal-aħbar it-tajba tal-Għid. Nitolbu mulej din il-grazzja llum biex l-Għid ikun ifisser għalina
din il-ħajja ġdida, dan il-qawmin ġdid fil-ħajja tagħna għax Kristu ġabilna tassew il-ferħ u l-paċi permezz tal-qawmin tiegħu. Issa flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata tat Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-santna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqarmu midija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek u jina biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Tolbuk mulej biex aħna dejjem ngħixu il-qawmin tiegħek, saħħaħ fina il-fidi fil-ħajja ta' dejjem u jina biex ngħixu flimkien miegħek din il-ħajja ġdida nitolbu. Nitolbu kan daw kollha li huma morda u għall-familjari tagħhom u nitolbu għal daw kollha li qegħdin jaħdmu mal-morda qegħdin jagħtuhom is-servizz jew qed jaħdmu f'servizz essenzjali fis-soċjetà biex inti tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu fil-qadi tad-dmirijiet tagħhom nitolbu. Nitolbuk għal tant familji li llum qegħdin f'darhom kif għandhom ikunu biex jgħixu dan il-jum tal-Għid nitolbok biex fihom is-saħħaħ, l-għoża u l-imħabba lejn xulxin nitolbu. Nitolbuk mulej biex dejjem inħarsu u nirrispettaw il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Nitolbuk mulej biex tagħti l-mistrieħ ta' dejjem lil dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet, issabbar ukoll il-familjari tagħhom nitolbu. Sa fiskiet nagħmlu t-talba tagħna personali lil Alla. Illa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Qalbna mimlija bil-ferħ tal-għid se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih il-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb titwilet mill-ġdid u tieħu l-għajxin tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nissu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iż-żaffer akbar nixandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tan id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk,
għatilina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom, Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal-oliet tal-istess Missier tagħna, Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Bil-grazzja u t-tieba tiegħek u Alla ħares dejjem il-Knisja tiegħek li inti ġedditta bil-misteru tal-għid u wassala fid-dawl tal-qawmien għall-ħajja bi Kristu Sidna. Flimkien ma' Kappillan Monsignor Kan Farrugia nixtieq li inawguralkom lejt it-tajjeb lilkom u lill-familji kollha tagħkom. Nitolbu l-mulej il-barka issa fuqkom biex tkomplu tgħixu tassew fl-imħabba u fil-paċi tiegħu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja.